Il-Partit Nazzjonalista kiser ftehim mill-ħuq bejn iż-żewġ partiti ewlenin biex ma jkunx hemm attivitajiet ta' kampanja elettorali fjum il-kanonizzazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista sejaħ konferenza tal-aħbarijiet fejn preżenta l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Kumitati Amministrattivi tal-lokalitajiet iż-żgħar. Iżda kienet konferenza li fiha mhux biss preżenta l-kandidati imma għamel kritika għal aspetti fil-ħidma tal-Gvern Laburista. Is-Segretarju Ġenerali Chris Said irrefera għal ftehim fil-konferenza tal-aħbarijiet u biex jiġġustifika l-aġir tal-Partit Nazzjonalista għal li suġġett kien il-Kumitati Amministrattivi. Naħseb ikun xira wkoll illi fil-press conference ta' dalgħodu jekk nistgħu il-mistoqsijiet inżommuhom relatati mal-elezzjonijiet tal-Kumitati Amministrattivi. Fidejkom bħala ġurnalisti imbagħad fl-aħħar mill-aħħar biex tagħmlu x-xogħol tagħkom. Kif mistenni d-diskussjoni daret fuq aspetti li m'għandhom xejn x'jaqsmu mas-suġġett bħal billboards, Għawdex bħala reġjun u l-Unjoni Ewropea. Ma kull opportunità Simon Busuttil ħata fl-okkażjoni biex ikun partiġjan. Nuqqas kbir ta' rispett tal-Partit Laburista. Ir-responsabbiltà għal dak in-nuqqas hija ta' partit wieħed, il-Partit Laburista. Dik hija differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Min-naħa tal-Prim Ministru, iva, il-Partit Laburista dam ħafna fuq it-triq lejn Damasku. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista ikkritika l-aġir tal-Partit Nazzjonalista meta sa nhar il-ġimgħa stess kien hemm kuntatt bejn iż-żewġ partiti dwar dan il-ftehim li kien ikkonfermat. L-istqarrija tkompli tgħid li ħasra li l-Partit Nazzjonalista jilgħab dan il-logħob ta' tfal li jkompli jikkonferma kemm ma jistax jittieħed bis-serjetà.